Sena wara l-elezzjoni ġenerali, il-Prim Ministru Robert Abela huwa fdat 18.5% aktar mill-Kap Nazzjonalista Bernard Grech, jixed dan stħarriġ mill-istatistiku Dr. Vincent Marmara u li kien ikkummissjonat mill-Gazzetta t-Torċa. Dan hu stħarriġ li sar fl-eqqer tal-kontroversja politika fuq qudiemnet il-kwistjoni tal-isptarijiet u simili ta' dak ippubblikat il-ħadd filgħodu minn Marmara hemm ukoll stħarriġ fit-Times of Malta. L-istħarriġ tat-Torċa juri li l-Prim Ministru Robert Abela igawdi 45.8% tal-appoġġ tal-elettorat fil-waqt li Bernard Grech għandu appoġġ ta' 26.7%. Fil-waqt li Times of Malta tkejjel fiduċja b'mod differenti, xorta waħda turi li Robert Abela u għafdat aktar minn Bernard Grech. L-istħarriġ ta' Dr. Marmara jagħti ħarsa wkoll lejn id-distak bejn iż-żewġ partiti politiċi ewlenin f'pajjiżna. Fil-fatt, fl-istħarriġ li sar bejn is-16 u l-24 ta' Marzu jirriżulta distak ta' 9.7% favur il-Partit Laburista e kif dan kiseb il-fiduċja ta' 53.3% tal-elettorat. Min-naħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista kiseb 43.6% tal-fiduċja. Intant, Times of Malta tgħid li kieku ssir elezzjoni għada il-Partit Laburista jikseb 51.6% u l-Partit Nazzjonalista 42.9%, differenza ta' 8.7%. Iż-żewġ stħarriġ juru wkoll li m'hemmx dawk li jissejħu shifts bejn il-partiti politiċi u fil-waqt li sena biss wara elezzjoni u f'mument ta' sfida hemm dawk li jgħidu li qed jaħsbuha jivvotawx, m'hemmx ċaqliq mill-Partit Laburista l Partit Nazzjonalista. L-analiżi taż-żewġ gazzetti tgħid li d-distak jilab bejn 23,000 u 29,000 vot dipendenti fuq it-turnout. Iż-żewġ stħarriġ juru wkoll li fil-waqt li Robert Abela jgawdi fiduċja b'saħħitha fost l-elettorat li jivvota l-partit tiegħu, fil-Partit Nazzjonalista hemm ċertu xettiċiżmu dwar il-kap Bernard Grech bit-Times of Malta tgħid li Roberta Metsola u Adrian Delija jafu jkunu preferuti minnu biex imexxu l-Partit Nazzjonalista. Kontrast ma' Robert Abela li kompla jsaħħaħ il-pożizzjoni tiegħu fost il-partitarji tal-Partit Laburista.